Persuni li għandhom problemi ta' saħħa mentali severa se jibbenefikaw minn trattament ġdid li se jibda jingħata fl-isptar Mater Dei permezz ta' magna ġdida li ġiet iffinanzjata mill-Malta Community Trust Fund. Dan huwa meqjus bħala pass importanti ieħor fis-settur tal-kura tas-saħħa mentali f'Malta, hekk kif huwa ppjanat li din il-magna tibda tgħin persuni li għandhom depressjoni severa. Il-kap tad-Dipartiment tas-Saħħa Mentali Dr. Anton Grek spjega l-użu ta' din il-magna ġdida. Il-magna li tissejjaħ Transmagnetic Stimulation hija mod kif permezz ta' magnetic fields taffettwa l-elettriku tal-moħħ. Issa meta jkollok depression qawwija ħafna li jgħidula treatment resistant depression, il-kura l-mediċini ma tkunx biżżejjed u jkollok bżonn dit-tip ta' kura biex taffettwa l-elettriku tal-moħħ. Sissa kienet tintuża dik li tissejjaħ ECT, Electroconvulsive Therapy, u issa da servizz ġdid li tieħu l-effett taffettwa elettriku tal-moħħ minn ma jkollok bżonn l-oppju. Dan l-apparat b'nefqa ta' 37,000 euro u ser jibda jintuża minn madwar 12 pazjent fil-ġimgħa. L-ECT, Electroconvulsive Therapy, li jisu l-aktar ħaġa ekwivalenti tagħha, għanna jisir kemm ġo Mater Dei u kemm ġo Mount Carmel Hospital, ban wieħed wieħed ikollhom jisu 12 pazjent fil-ġimgħa b'wieħed ieħor. Il-Community Trust Fund sponsorjawna del-magna b'mod totali u għal-grazzja tagħha fejn jidħol is-saħħa mentali, il-Community Trust Fund kienu ta' sostennu ta' support u din hija mezz ieħor ta' kif tawna dan is-sosten. Il-President ta' Malta, Mary Louise Koleiro Preka, għallet li dan kien pass għaqli għal Malta Community Trust Fund ta' kif għandhom jintefqu il-fondi. Għallet li la darba is-servizz tas-saħħa ħassew il-bżonn li jsir dan l-investiment, il-Community Trust Fund daħlet għal din in-nefqa sabiex dawn in-nies jingħataw kura ta' kwalità aħjar.